Il ministru ġdid responsabbli mill-Ermolta Silvio Schembri ma jistax jagħti garanzija li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Ermolta se tirreġistra profitt fis-sena finanzjarja li jmiss. U kien mistoqsim il-ġurnalisti fit tmiem żjara fl-uffiċċji tal-Ermolta. Il-Lord Accounts għadhom mhux preżentati. Qed jinħadmu ovvjament kif ukoll il-Lord Accounts ikun nista' nikkummenta fuqhom. Wara li tħallew jistennew għan-nofsija qabel bdiet iż-żjara, il-ġurnalisti staqsew ukoll fuq it-tmexxija tal-Ermolta. Sar rixafil fil-kabinet din kienet titmexxa mit-siju tal-Ministru l-ġdid Charles Mangione. L-Ermolta ġiet imsemmija direttament li qiegħda taħt ir-responsabilità tiegħi, però qabel mod uffiċjali inti ma tiġi pubblikata l-lista taħt il-Ministru konċernat ma jkunx il-konferma uffiċjali ma tkunx tista' tsir. Però mhux qed nara li hemm problemi f'dan is-sens. Mhux eskluż lanqas li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru tmur lura mill-idea li topera titjiriet long haul lejn pajjiżi bħal l-Indja u New York. Idea li kien ippreżenta l-eks ministru Konrad Mizzi. Inkunu prożintużi daqsxejn iż-żejt jekk ngħidu minn issa li hija xi ħaġa konfermata jew le. Silvio Schembri ddefenda wkoll il-Karl Stanio Navarra li jinsab fuq il-kotba tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Ermolta bħala impjegat ġdid fil-marketing paga ta' 20,000 ta' euro. Karsen jena varru mux iċċan iċtar il-molta. Iċċan iċċan il-molta, u maħarira da' xej iktar minn ek, nassigurat. Waqt li l-gvern għadu sista jaħbil kontrat ta' Stanio Navarra, Silvio Schembri issa qed jiddikjara li se jippubblika l-kontrat. Però ma għandi l-ebda problem biex nkunu trasparenti f'dejn kollha. Seta tant għadhom pendent numru ta' kwistjonijiet oħra fiħdan l-Ermolta fosthom dik mal-bidoti li ilha għaddejja għal diversi snin. Ovvjament ma jfissirx li inti xkollok kwistjoni fuq waħda fuq xaġa partikolari inti għandek xi traċedja. Silvio Schembri ddikjara li se jipprova jindirizza din il-kwistjoni billi jsejjaħ aktar laqgħat ma' rappreżentanti tagħhom.